Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista u deputat Randolph De Battista u l-membru parlamentari Ewropew Elixir Saliba innutaw kif il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ma tfaċċax waqt l-avveniment internazzjonali organizzat f'pajjiżna fuq 10 ijiem f'mossa kalkulata biex ma tidirx kera mal-fazzjoni konservattiva tal-Partit Nazzjonalista. De Battista enfasizza li dan in-nuqqas tal-President tal-Parlament Ewropew spikka fiċ-ċelebrazzjoni tal-Europride Valletta 2023 il-ġimgħa li għaddiet u qal li dawn kienu suċċess aktar milli ħafna antiċipaw fejn eluf kbar inklużi barranin li ġew apposta għall-okkażjoni faħru l-organizzazzjoni. Waqt li qalli qed juża ritratt antik ta' Metsola tiddandan bandiera tal-Unjoni Ewropea imħalta ma' dik tal-komunità LGBTIQ+, De Battista rimarka li Metsola uriet faċċoliżmu f'dan ir-rigward. U saħaq li daqskemm idejjaqni l-partiġjanizmu idejjaqni aktar il-faċċoliżmu. Ma tistax turi wiċċ mod fi Brussell u wiċċ mod ieħor f'Malta, il-poplu mhuwiex baħnan. U fil-fatt faħħar anke l-inizjattiva tad-deputati nazzjonalisti Claudette Buttigieg u Graziella Attard-Brevi li jemmnu fil-kawża u ma jiddejqu qatt joħorġu wonqhom għal persuni LGBTIQ+. Minkejja dan il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista tenna li l-President tal-Parlament Ewropew sabet ċansu titjira għal mass meeting tal-Partit Nazzjonalista tal-Erba, iżda mank ċans wieħed żgħir f'għaxartijiem ta' ċelebrazzjonijiet tal-Europride. Possibbli f'għaxartijiem ma sabitx slot biex tipparteċipa, possibbli li staff kbir tagħha ma rnexxilux isib flight biex tiġi tajt żewġ kelmiet dwar kemm temmen fid-drittijiet ċivili kif wara kollox tajt fi Brussell. Taħsbu li għandu tort min qed jissuspetta li l-assenza tal-President tal-Parlament Ewropew u kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola kienet mossa kalkulata biex ma tidirx kera mal-bażi konservattiva li f'Ġunju li ġej se titlob il-vot tagħhom. Il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Elixir Saliba ukoll irrimarka kif il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola sabet ħin biex l-erba' tmur tindirizza l-mass meeting partiġan tal-Partit Nazzjonalista, iżda kienet wisq impenjata biex is-sibt li għadda tingħaqad fil-Europride. Forsi beżgħet li titlef xi vot tal-konservattivi u l-estremisti li qatt maċċettaw id-drittijiet ta' din il-minorità. L-eżempju jkaxkar, inutli noqogħdu nieħdu selfies u mpaċbxu fuq id-drittijiet fi Brussell biex imbagħad f'Malta ninħbew waqt ċelebrazzjoni importanti bħal din.